Mal-4382 siegħa daqshekk ilu għaddej xogħol ta' restawr fuq l-arloġġi tal-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan li min jaf kemm nies tefgħu ħarshom lejhom biex ikunu jafu l-ħin. Ir-restawr li ħa madwar 6 xhur issa wasal fl-aħħar fażi tiegħu wara li kien f'Settembru ta' 3 snin ilu illi nbeda xogħol fuq il-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Ix-xogħol mistenni jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018. Ix-xogħol ta' restawr fuq il-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan beda fuq inizjattiva tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral b'għajnuna finanzjarja tal-Ministeru tal-Kultura. One News żar il-Konkatedral fejn fuq il-post iltqajna mal-kuratriċi tal-proġett Cynthia De Giorgio li fissret f'liema stat instabu 3 arloġġi mal-faċċata tal-Konkatedral, l-arloġġ li jmarka l-ħin b'numri Rumani, l-arloġġ li jmarka l-ġranet u ieħor li jmarka x-xhur. L-arloġġ l-iktar li kellu ħsara fil-faċċata, jiġifieri il-mekkaniżmu li huwa ġewwa kbir daqs karozza daka jiġi maintained mill-fondazzjoni għad f'kondizzjoni tajjeb. Imma pereżempju il-spool tiegħu kien imsaddat ħafna, l-idejn kienu mawġin u kienu msaddin ġifieri kien naqilawhom u jiġu rrestawrati. Il-kuratriċi fissret ix-xogħol li sar sabiex waslu biex l-arloġġi kważi tlestew. Inna naħdmu fuq l-arloġġ li dawn l-aħħar 6 xhur għax pereżempju il-wiċċ kellu jerġa' intuħ kissja ġdida, jinżebaħ mill-ġdid u n-numri kollha reġgħu ġew impinġijin bil-ġdid. U in the meantime bdejna naħdmu fuq l-idejn biex nerġgħu nirrestawraw nġibhom f'mod li jkunu qegħdin jaħdmu sew. Komplet tispjegalna x-xogħol li qed isir fuq il-bqija tal-faċċata. Ix-xogħol kien kumpless ħafna għax il-faċċata kienet deteriorat b'mod intensiv ħafna. Huwa proċess li ma tistax tevitaħ għax ovvjament ħitan li huma esposti għal elementi ħajġu esposti għal ċertu affarijiet li deterioraw il-faċċata, pereżempju ir-riħ, il-xita li jagħmel ħafna dbajja, anka bl-istress tal-pressure tal-bini stess, jkun hemm ħafna ġebel li xaqqaq u jikollu bżonn jinbidel. Hija fissritilna kif l-ewwel ġiet identifikata l-ħsara fosthom id-dbajja suwed fuq il-ġebla li kkawżat ix-xita flimkien ma' tniġġis tal-arja. Speċjalment fit-tnawwir tal-ġebla, ir-riħ jisir dak il-pont debboli u jibda jitħaffer u anke l-ġebel li kien bl-istress jisplinterja, jitkisser. Jiġifieri il-proċess kien illi l-ewwel il-ħasil, it-tindif biex jitneħħa dawk il-dbajjiet suwed, u mbagħad wara il-ġebel li tkunu tħaffru jiġu reconstituted materjali li jiġbaħ ħafna il-ġebla Maltija, u mbagħad dak il-ġebel li jkun tkisser jiġi replaceat. Żiedet tistqarmana li l-aktar parti ta' restawr interessanti kien il-pinnur ta' fuq li waqaf jaħdem kawża tad-deterjorazzjoni. Għax il-minċot tiegħu kien iddeterjora tant illi il-pinnur ma kienx għadu qed jidur. U meta niżilni il-minċot tisfel li huwa tal-injam kien iddeterjorat b'mod li kien impossibbli li jiġi restawrat u kellna nibdluh. U biex insibu Mastru Daxxa li jagħmel dak it-tip ta' xogħol illum ma kienx faċli, imma għataw minn għandu dik in-namra tal-Mastru Daxxa l-antika u bl-entużjażmu tal-ħaddiema tagħna rnexxinna nsibu il-xi ħadd.